Eżis semmija nilqakom għal programmi ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fih niddiskutu kodba ġodda u aħbarijiet mid-dinja tal-pubblikazzjoni u l-qari f'Malta. Jekk għadek inċerd dwar x'kodba missek taqra, il-programm tal-lum se jgħinek tagħmel lista tajba biex inti tkun tista' taqra l-kodba għax se nitkellmu dwar kodba bestsellers f'Malta kemm mill-preżent u kif ukoll mill-passat. Magħna għandna lill-awtur Salf Sammut, l-awtur tal-kittieb Sister Clara li huwa bestseller ta' Horizons Malta. Iżda mhux biss, għax se niddiskutu anke il-kunċett tal-bestselling f'Malta biex nitkellmu fuq hekk għandna lill-pubblikaturi Joseph Mizzi minn Klab Kodba Maltin u Chris Gruppetta minn Merlin Publishers. Kif intom nilqawkom kollha fil-programm? Nsalmulek, nsalmu l-semija tiegħek ukoll. Nraddulek ħajr ukoll. Mela, biex xieraq li nibdew id-diskussjoni tagħna bil-ktib tiegħek Salf Sister Clara, il-Mara Midimba, li huwa bestseller tal-pubblikatur Horizons. Jekk nawġu ftit il-qawl nistgħu ngħidu għajdli x'taqra u ngħidlek x'int. Bħala awtur li l-kodba tiegħek jinqraw minn ħafna nies, tħoss li dan jitfa' fuqek bħala kittieb responsabilità dwar dak li tikteb, ngħidu aħna toqgħod attent li tikteb dak li joġob lill-udjenza ġenerali jew ma tagħtix kasom sakemm tikteb? Le, jiena nħossa responsabilità kbira li dak li qed nikteb ikun kredibbli. U noqgħod attent ħafna u nerġa' nirrevedi u anka ngħid lil xi ħbieb pereżempju biex jituni opinjoni tiegħu. Eżempju, anka jekk inkun qed nara film, ġieli tgħid li l-mara iwa dan mhux film, imma fil-ħajja mhux hekk. Ġifieri jiena ħossa responsabilità kbira iva billi nkun kredibbli. U għall-mistoqsija li għamilt li inti jekk jiena nagħti x'każ il-qarrejja naħseb illi mingħajr ma konna nafu l-ħaqna sinerġija bejn il-qarrejja. Għaliex il-romanzi li ktibtien għandhom it-tema soċjali li jolqtu l-nies għalkemm il-karattri fittizji u l-ġrajja fittizja imma tista' tiġri fil-realtà. Dan jista' jkun minħabba l-esperjenza li għandi ta' meta kont fil-qasam ta' it-trade union. U minħabba wkoll is-safar illi sifirt f'ħafna pajjiżi. Għaliex meta kont insifer minkejja li kont nieħu gost fl-avenues u l-boulevards, però kont nfittex ukoll l-isqaqin u t-toroq imwarbin ta' dawk il-bliet kollha biex nara r-realtà ta' dawn il-bliet. U naħseb illi dawk katru fija element soċjali wkoll. Minħabba li f'bosta mir-romanzi jiena ħobb indaħħal ukoll dawn il-bliet barranin. Issa ukoll mill-kummenti illi nirċievi minn in-nies illum bil-mezzi tal-Facebook tkun ta' fejn tinsab. U il-fatt illi ir-romanzi li ippubblikajt mal-Horizon huma out of print, allura nemmen illi awtomatikament hemm din is-sinerġija li semmejt. Li jiena m'għandix noqgħod għalfejn noqgħod nara jekk hux ħanoġob lil-qarrej għax awtomatikament dan il-fatt juri illi jintoġbu. Ikollok qarrej f'moħħok meta tkun qed tikteb u jekk iva x'karatteristiċi għandu l-qarrej f'moħħok, eżempju n-nisa li għandhom 20 sena jinnaf jew għadej minn dak il-fażi tal-ħajja, irġiel li issa spiċċaw mix-xogħol. Ikollok xi target audience? Dak li qed tgħid inti imma mhux f'romanz qiegħed f'ġabra ta' novelli illi huma ġbijat fuq it-tila. Però meta nkun qed nikteb romanz jien ma jkollix f'moħħi karatteri reali. L-ewwel ħalli nfisser ruħi jiena m'iniex kapaċi noqgħod bil-qiegħda u romanz nagħmillu l-qafas tiegħu mill-ewwel kapitlu sa l-aħħar. M'għandix dak il-paċenzja, inkun nafx irrid ngħid. Imbagħad nibnieh waqt li nkun għaddej. Imma jien u għaddej ġieli iva ngħid pereżempju dan il-karattru din il-fajla kieku kelli nagħmilha bħala film nażel lil dik għax dik hija u inkompli fuq hemmhekk. Imma l-karattri bħal metlek nimmaġinhom u mbagħad ħalli jkun hemm nies li ngħid kieku dawn l-individwu kienu joqogħdu għal karattri.
It-titlu tar-roman Sister Clara l-Mara Midimba jitbiet minn dak li normalment nassoċjaw, reliġjożità u dnub. Fil-fatt f'gazzetta lokali ġie notat li din it-tieni darba tiegħek li intuża karattru reliġjuż b'difetti jew dnubijiet kemm xejn gravi. Kemm huwa marbut l-element tal-ħasda mas-suċċess ta' dan il-ktieb? Biex inkun preċiż, mhux f'żewġ romanzi, fit-tlieta. Hemm fid-Del tal-Pellika. Iva? Ix-xirka tal-Beati Pawli u issa dan id-differenza qiegħda illi dawn it-tliet reliġjużi ta' ix-xirka baqa' kif kien għax ta' ix-xirka kien saċerdot li kien jieħu ħsieb istitut ta' it-tfal u kien jabbuża minnhom. U baqa' ġifieri b'dik il-ħajja ġifieri dak eliminajtu. Imma fid-Del tal-Pellikan u f'din żewġ reliġjużi. U ħanfissirlek għala. L-ewwel ħaġa nikbar minnkom kollha. U ħlewra meta kont għadni żgħir jien li tara assis fit-triq isek rajt xi ħaġa ta' qdusija li qatt ma jista' jiżbalja. U jiena dik ma tantx kont inġarra ħawis. Jiena nemmen illi reliġjuż huwa bniedem fraġili daqs ħaddieħor. Jaqa' jidneb u jqum. Allura rrid nur il-fraġilità ta' dawn il-karattri wkoll. Bla dubju li biex ktieb jikser ir-rekord tal-bejħ mhux biżżejjed li jkollok awtur li jikteb storja li tinqara. Il-pubblikatur għandu sem kbir fis-suċċess tal-ktieb. Kif inhi relazzjoni mal-pubblikatur tiegħek? Kemm hu importanti li l-awtur jafda lil pubblikatur tiegħu f'dak li għandu x'jaqsam ma' disinn imma anke ma' editjar u jekk hemm bżonn bdil fil-kontenut? Le, għandna relazzjoni tajba ħafna. Fil-fatt ngħid li hija fiduċja reċiproka. Jiena nieħu ħsieb il-kontenut ovvja ta' romanz biex inkun ktibtu. U mbagħad il-produzzjoni u d-disinn inħalleh f'idejn il-pubblikatur. Jiena ma nifhimx minn dak lat. Allura inħalleh f'idejh u dejjem ħareġ ġifieri b'mod professjonali. Nipprova kemm jista' jkun anke meta jibgħat lil provi illi ma noqgħodx insib ħafna żbalji, anzi nipprova niffaċilita l-ħajja billi pereżempju ngħidlu paġna 16 it-tieni paragrafu minn fuq it-tielet vers u niktiblu hekk biex dak li jkun u li jkun qed jikkorreġi mill-ewwel isib hemmhekk. Issa darba biss naf illi Marian ġibdet li l-attenzjoni dwar il-kontenut. Fir-romanz ix-xirka. Palmetlek kien hemm saċerdot illi ma kienx ta' karattru sew u pereżempju biex ma nsemmix ismijiet semmejtu Father X. Marian qalt li jisma' qalt li dak il-qassis illi inti semmejt Father X li huwa ta' karattru mhux sewwa, jiena naf wieħed, ismu bħalu eżatt. U f'moħħi bdejt nitħawwa għax mhuwiex ta' dak it-tip, tela ma jimporta xejn, tela nbiddillu ismu. Imbagħad qalt li isma' qalt li inti bdejt, qalt li wkoll, qalt li indikajt li huwa l-istitut. Qalt li jiena għandu ngħid fejn, qed ħabbera sek xejn, inbidlu. Jekk dan l-istitut kien fin-nord, jien għamiltu fil-south. Issa inti semmejt rigward produzzjoni. Id-disinn u l-produzzjoni bħal-metlek huma essenzjali. Għax kif jgħid il-Malti l-ewwel li ma tiekol lajn. Il-qoxriet huma importanti ħafna. Fi żmieni meta kont ngħad niżgħar biex intik eżempju, pereżempju il-pubblikatur ma kienx jagħti ħafna il-produzzjoni tal-qoxra, iktar il-kontenut għalja. Pereżempju jekk inti taqbad il-ktib tal-poezija ta' Carmenu Vassallo, Nirien, kull huwa isa karta beġ minn għalija b'xi kaxxa ħamra u nirien miktuba fuqha. Illum ovvja mhuwiex hekk hawn żewġ pubblikaturi hawnhekk. Eżattu fuq din in-nota sendur lejkom, Joseph u Chris, bħala tnejn mill-pubblikaturi importanti f'Malta, jiena ċerta li għandkom lista ta' kodba li jinbijaw li huma sinonimi mal-kumpanija tagħkom. Taħsbu li ktieb bestseller għandu sem kbir fit-tiswir tal-immaġini ta' dar tal-pubblikazzjoni, saħansitra fid-direzzjoni editorjali wkoll, jew bil-maqlub forsi tatuna xi eżempji kodba bestsellers tagħkom, ma nafx tixtieq tibda inti, Joseph. Qabel xejn, Rachel, il-bestseller ma tagħmlux isir.
hemm differenza, ġifieri inti meta tkun qed tagħmel ktieb qatt ma tkun taf li jekk huwiex bestseller jew le. Aħna llum il-ġurnata għandna esperjenza ta' 50 sena nipproduċu l-kotba u l-kunċett f'dawn 50 sena ta' x'inhu u x'jagħmel bestseller tbiddel u tbiddel ħafna, ġifieri anke l-kwantitajiet ta' x'inhu threshold ta' bestseller lokali tbiddel, però il-kunċett ewlieni, id-definizzjoni ta' bestseller naħseb li jibqa' b'mod universali, ġifieri bestseller huwa dak il-ktieb li taqrah meta taqrah u taqrah kemm taqrah jibqa' jtik gost. Dak huwa li jiddefinixxi bestseller. Issa dar tal-pubblikazzjoni qatt ma tkun taf jekk għandix bestseller, meta aħna stampajna wieħed mill-iktar naħseb kotba li n-nies jafu Rajt Malta tinbidel fis-77 ħadd ma kien jaf, naħseb laqqas Herbert Ganado qatt ma immaġina li daqstant snin wara għadhom isemmuh u n-nies għadhom ifittxuh. Jiġifieri hemm dinamika li hija lilin minn dak li forsi tista' tiddefinixxi x'inhu bestseller. Il-kwantitajiet illum il-ġurnata niżlu ħafna ta' x'inhu threshold ta' li jaqbeż bestseller. U hemm ħafna fatturi u mhux noqogħdu nidħlu għax mhux il-każ ta' din id-diskussjoni. Imma illum forsi iżjed milli qed nitkellmu fuq kwantitajiet ta' kotba minflok qed nitalgħu b'mod vertikali qed nimxu b'mod orizzontali. Ġifieri kif għandna l-awtur hawnhekk Salf. Tippubblika iktar titli però nqas kwantità. Allura inti kif tasal għal dik it-threshold li inti mirajt li tgħid din hija teratura li tagħmel sens, imbagħad tkun ilħaqt il-mira tiegħek. Però żgur li meta tkun qed tipproduċi ktieb int qatt ma jkollok sensazzjoni li dan huwa ktieb tajjeb, però kif se jereġixxi s-suq għalih ma tkunx taf. Chris. Iva, fil-fatt ninżid propju kif qal Joseph li inti appuntu bestseller ma tkunx ta' nixtieq li nkunu nafu naħseb minn qabel min se jkun bestseller. Pereżempju, aħna case in point li żjed ktieb tagħna li nqisuh bil-virgoletti bestseller bħala kwantità u ktieb ta' Trevor Zara l-ħajja segreta ta' Nanna Genoveffa li għal varji raġunijiet huwa by far fejn itlu aħna l-kodba pubblikazzjoni tagħna l-ikbar bestseller f'kwantità ta' numri. Tant tgħid li ma immaġinajtux imma wara kollox ovvju, ħabba l-affarijiet kif kienu dak iż-żmien, kien żmien ieħor kemm ilu ftit issa diġà xi 12-13 sena, istampajnieh u pubblikajnieh flimkien ma' ktieb ieħor ta' Trevor stess. It-tnedija saret flimkien u ngħidha b'buċċi minn quddiem, ġifieri tant ma immaġinajtx li l-focus kien fuq il-ktieb ieħor ta' Trevor, ktieb ugwalment validu differenti għal kollox, però dak iż-żmien l-istint tiegħi biex tara kemm immur żmerġ kultant jiena kien totalment li ieħor ħajmur tajjeb li ma marx ħażin, però dan Nanna Genoveffa sploda milna disar istampi tiegħu, ġifieri huwa każ uniku, ġifieri nixtieq li hemm iżjed każijiet bħalu. Inti saqsejtni kol feċi jekk il-bestseller b'xi mod jgħidx l-immaġni, jiddefinixxi l-immaġni u x'hekk anka ta' direzzjoni editorjali ekku. Xi ftit jew bla ma trid f'sens aħna nippruvaw li le. Imma bla ma trid da bħalma għandek naf kantanti u attur li jkun għamel min jaf kemm xogħlijiet imma jibqa' magħruf għall-bestseller għall-ikbar hits tagħhom. Bl-istess mod issa ċertu punt meta jirreferu għal dar ta' li żjed għall-awturi manki għal dar ta' pubblikazzjoni nismaħħa intom li mhux li ppubblikajtu dak jew ieħor jew anke fejn pereżempju aħna nippubblikaw ħafna kodba tfal. Tismaħħa ħafna iva intom li tippubblikaw dawk il-kodba. Jiġifieri bla ma trid issa ovvjament jien nemmen li dar ta' pubblikazzjoni għandha jkollha firxa wiesa. Jiġifieri fl-istess ħin qed ngħid il-kontra tal-kontra qed ngħid l-ewwel nippruvaw kultant nitbedu ngħidu malek aħna għandna diversi titli ta' dan it-tip u li jżied li qed jimxu tipprova anke għaliex aħna l-kol il-pubblikaturi xi ftit imġienen u flok nippubblikaw biss dak li nistgħu nimmaġinaw li ħajimxu nippruvaw li kollna dik il-firxa wiesa ngħidu nipprova xi ħaġa differenti, ġifieri tmur bl-oppost. Però naħseb xi ftit jew tiġi identifikat ma' hekk. Kull industrija tal-kodba jkollha l-parametri li topera fihom, dik Maltija parametru li ma tistax tevita huwa ċ-ċokon. Ktieb bestseller barra minn Malta jista' jbilek minn ftit eluf sa miljuni ta' kopji, imma dawn in-numri qatt ma jistgħu jkunu realistiċi għal Malta. Ġew Malta biex ktieb jitqies bħala bestseller, kemm iridu jinbiju kopji? Kemm tkun tiratura ta' ktieb li jkun hemm aspettattivi għoljin għalih?
Ara, Rachel, ħanerġa' nislet mill-esperjenza tagħna ta' 50 sena. U Chris, nifhem, kważi tawmin fiha dil-biċċa xogħol ġifieri. Meta bdejna, ovvjament jiena kont tifel żgħir, imma it-tiratura ta' romanz kienet 1000 kopja. U dak iż-żmien kienet tfisser li qed timmira li tbieħ tal-anqas ma' 800 kopja ġifieri. Meta jaqbiżlek l-1000 kopja ġifieri ġieli beħħejna 2000, 3000 ta' romanz tgħid ifhem dan in-nies iriduh u jibqa' jissemma. Illum il-ġurnata għal raġuni li diġà semmejt, it-tiraturi niżlu, il-kwantitajiet niżlu. Ġifieri llum tiratura medja hija bejn 3 u 500 kopja ta' romanz. Skont l-awtur ukoll, ġifieri inti tista' tgħid ifhem dan huwa awtur li jiena dan l-aħħar ktib tiegħu biħejt numru ta' kopji, allura nista' nissogra ftit. Però rari taqbes il-500 kopja. Meta nagħmlu 500 u niddeċidu li mmorru għat-tieni tiratura, hemmhekk ngħid dan huwa bestseller. Hija sfortuna, però n-numri aħna the numbers game hija kontra tagħna ħafna, għax hija suġġettiva ħafna, ma tagħmilx iżjed sens. Ifhem, forsi ngħaddi kumment ieħor biex anki norbot ma li qed jgħid Chris. Ħafna drabi l-aħjar kodba qatt ma jkunu bestsellers. Ġifieri, u din hija mhux realtà għal Malta biss. Ġifieri, ktieb ta' valur letterarju rar issibu fit-top 10 għax għandu ċerta udjenza li qed jimmira għalija, li forsi tkun ftit iżjed jinnaf qed tistiga iżjed ħsieb, qed tixpruna affarijiet li huma daqsxejn skomdi. Però kif għal Chris aħna ftit imġienen, aħna ħafna drabi dak li lina itina eċitament, dak li tina thrill huwa the unknown factor, mhux in-known factor. Jiġifieri ħafna drabi mmorru għal hemmhekk. Tinsix fuq kollox aħna l-kodba huwa mestier. Jiġifieri rridu ngħixu bih, però jista' jaqa' rutina u l-biża' ta' nies bħali huwa li meta jaqa' rutina jsir boring. Allura rridu nsibu bil-fors dik il-xi ħaġa li tnigżek u tgħid eħed dinja tajjeb. Chris, meta ngħidu bestseller bil-fors il-kejl ikun il-bejħ jew hemm tipi differenti ta' bestsellers? Ara, jekk nkunu onesti, il-kelma bestseller qed tirriferi it's the best selling, il-żied li qed bih. Ġifieri issa nistgħu ngħidu appuntu li bħala prestiġu differenti, però jekk qed nkunu onesti issa ngħidu bestseller, imma fl-istessin jista' jkun kif qed tajt inti hemm tipi differenti ta' bestseller fis-sens li l-aspettattivi f'termini anke ta' kwantità huma differenti kif sew ma ġew hemm awturi u awturi. Ġifieri jekk inti għandek ktieb li tippretendih ħajimxi allura bestseller jista' jkun 500 kopja. Jekk inti għandek ġabra ta' poeżiji tkun ferm inqas mill-500 u tibda diġà tajjat la bestseller. Min-naħa l-oħra bil-kontra jien naħdem ħafna f'kodba tfal. Fil-kodba tfal kwantitajiet għalkemm l-istess kif qal Joseph dal-aħħar żewġ deċenji anke niżlu b'mod drammatiku u ma xi ftit ikbar kwantitajiet. Jiġifieri biex tumbat onestament tista' tajtu bestseller ktib ta' tfal irid ibih ħarira iżjed minn romanz jew iżjed minn ġabra ta' poeżiji. Jiġifieri l-kejl varja f'dak is-sens skont il-ġeneru, skont l-aspettattivi li għandek realistikament. Mistoqsija oħra li qed tiġini f'moħħi issa hija ir-relazzjoni bejn il-premju tal-ktieb li jagħmel il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-bestsellers. Malli l-kodba eżempju toħroġ il-lista ta' shortlisting jew l-ktieb huwa rebbieħ. Taraw xi differenza fil-mod kemm in-nies jistaqsu għal dawn il-kodba? Naħseb ftit interess jitqanqal, però huwa ftit wisq. Ġifieri jitqanqal għax ikun hemm dik l-euforja jew ikun hemm dik id-daqsxejn kontroversja għax ma laħaqx il-shortlist jew għax laħaq il-shortlist. Ġieli jagħmel effett fis-sejl, imma remotament, sfortunatament ngħid remotament, ġifieri is-suq tagħna huwa suq volatili ħafna, ġifieri illum qed nitkellmu fuq il-ktieb u għada qed nitkellmu fuq ix-xemx u bitada qed nitkellmu fuq xi ħaġa oħra. Ġifieri f'malajr insibu dak li neħħilna l-attenzjoni minn fuq dak is-suġġett u f'malajr immorru fuq affarijiet oħra. Żgur, u Chris, inti kellek il-Lara Kallejja li b'kissirtu kullimkien rebħet il-Premju Ewropew. Rajt xi differenza minn kif
il-xerrej jinteraġixxi ma' dan il-ktieb? Ara, l-interess jitqanqal. Però, mill-ġdid se ninaqat ma li qal Joseph, il-differenzi huma żgħar. Anki għaliex, u din għajda bċertu swit il-qalb fis-sens, il-kodba li jirpu l-premijiet, jekkux il-Premju Ewropew Malti, huma ġeneralment kodba li għandhom ċertu livell letterarju. Issa, il-verità forsi nistema kera hi li arrejja ta' kodba bil-Malti dejjem qed jonqsu u l-qarja ta' kodba ta' ċertu kwalità jonqsu wkoll. Ġifieri inti il-pool ta' nies li forsi huma interessati u allura ħajdu wow, dak rebaħ il-Premju Ewropew, iva, dawk iva jekk forsi kienu missjaw ħajmorru jixtru, assolutament. Però l-kwantitajiet huma tant żgħar, ġifieri mhux se tara dak l-spike li forsi meta naqraw barra li xi ħadd rebaħ il-Booker l-aħwa tajt biha u xi 10,000 kopja żejda. Biex anki nkompli korrobora, biex impoġġu kollox perspettiva. L-Ingilterra sa fejn nafien jippubblikaw mal-1000 ktieb fil-ġimgħa. Qed ngħid xi ħaġa. Aħna nippubblikaw aħna il-pubblikaturi kollha, anki dawk li jippubblikaw għal rashom, jippubblikaw 850 jiġu reġistrati f'sena. Ġifieri, jekk inti tieħu anki l-ammont ta' percentaġġ x'jagħmel bestseller, għalkemm forsi il-percentaġġi huma more or less l-istess, ġifieri 2%, però 2% ta' 5,000 times 52. U 2% ta' 850 huma totalment differenti. Ġifieri il-logħba tan-numri hija kontra tagħna ħin kollu tinsiex il-Malti huwa lingwa li jitħattuha ftit nies. Dawn il-ftit nies ma jħobbux jaqraw. Ġifieri jekk aħna qed nitkellmu fuq popolazzjoni laħqet nofs miljun, għandek nofshom li forsi nofs dawn in-nofs miljun, ġifieri 250,000, għandhom forsi interess biex jaqraw interess. U ħafna inqas għandhom interess biex jixtru ktieb. Ġifieri hemmhekk tibda tagħmel ħafna matematika li ifhem mbagħad tibda tinġuna l-ġen li jgħaddi minn moħħi u minn moħħ Kristi ġifieri. Sfortunatament kif qed tgħidu f'Malta hawn it-tendenza li ktieb jintesa' anke jekk fi żmienu kien bestseller aħseb wara jekk ma kienx. Għalikom bħala pubblikaturi, x'irwol għandhom ir-ripubblikazzjonijiet ta' kodba bestsellers tal-passat? Ngħidu aħna Chris il-Merlin irripubblikajtu is-seba' tronġi tmewwija ta' Treverzara u l-klabb dis-sena se jirripubblikaw Rajt Malta tinbidel ta' Herbert Ganado. U x'hekk? Ekku, nibda jien? Mela, Rajt Malta tinbidel kif qed huwa tip ta' ktieb li huwa evergreen. Mhuwiex romanz, huwa rakkont ħelu ħafna ta' dak li għaddit minnu Malta meta qalbet mill-1899 għal-seklu ġdid l-1900 u jibqa' sejjer sal-aħħar tas-sebgħinijiet il-bidu tat-tmenijiet sakemm meta miet Herbert Ganado. Huwa rakkont ħelu, ġifieri hemm partijiet li huma tad-daħ, hemm partijiet li huma tal-biki u Herbert qiegħed jirrakkonta Malta bħala il-protagonist, ġifieri huwa autobiografija, ġifieri minn dak il-għad. Però l-istil tiegħu baqa' frisk. Ġifieri dak li qed qabel jiena bestseller jiddefinixxih kemm il-darba taqrah u kemm il-darba jibqa' jtik gost, Herbert Ganado jibqa' jtik gost kull darba li taqrah. Ġifieri anzi kważi issa jien qed nibda nixxieħ ukoll. Tibda tisemgħu f'idnejk, jirrakkuntalek hu, ġifieri bħala x'ismu. Allura hemmhekk u anke għandna ġifieri n-nies jitolbuhunna. Però mbagħad għandna dawk li huma fiction kompletament, ġifieri tipo Enzo Rosi li jibqa' evergreen, il-kodba ta' Jose Gallia li jibqa' evergreen, ġifieri ħafna minnhom imorru lura dan kont nistudjah l-iskola. Ara kemm kien gust ara reġgħejtu għamiltu jew jiġi isma' ta' Rosanne Salmon. Allora bil-fors awtomatikament ikollok tissodisfa dik in-niċċa għalkemm forsi m'għadix kbira ħafna imma ikollok tissodisfa. Fil-każ ta' seba' tronġi tmewwija ta' Trevor, dak kien ilu out of print għal diversi snin u meqjus klassiku fil-ġeneru fantasy, ġifieri ħassejna li kien wasal żmien u li jerġa' jiġi rippubblikat. U f'dak is-sens anke fil-kuntest ta' qed nitkellmu qisu jkompli jaqqat il-status tiegħu ta' bestseller. Li però irrid ngħid huwa li f'bestseller inti orajt faċli tajt ktib bestseller minn ħaġa nirrippubblika. Il-moment li tirrippubblika ktib li spiċċat it-tiratura tiegħu mbagħad, inti lajt f'idek biex biħejtu, ħadd gost li nbih kollu u f'dejt jekk tkun fortunat l-ispejjeż, il-moment li terġa' tirrippubblika kważi erġa' tbdejt mill-bidu għax l-ispejjeż
barra u rajt spes ta' dizin li u lesti imma l-pija fejtħlu stampar, fejtħlu royalties, fejtħlu ħafna mill-istet spes ta' storage fej ħazzom daw il-kopji kol. Iġifiri kważi terġa' tieħu r-riskju. Mhux mill-ġdid għax taf li l-ktieb intoġob u xi ħarira minqas, però l-balk tal-ispejjeż ħadd terġa' kważi tibda minn step one. Jiġifieri hemm dik il-konsiderazzjoni wkoll jekk tirripubblikax ktieb l-ispiċċa. Finalment mistoqsija l-kulħadd, forsi tajdu li sentenza waħda, mill-perspettiva differenti tagħkom, kemm taħsbu li huwa importanti li l-poplu jkun konxju tal-kodba bestsellers? Kemm dawk ta' bħalissa imma aktar dawk li bejnietom iffurmaw it-traduzzjoni letterarja tal-pajjiż? Għaliex huwa importanti, forsi tibda inti Salf? Għaliex il-best sellers b'mod kollettiv u differenti iset u il-letteratura bejnietom jistanew letteratura nazzjonali tal-pajjiż. Iva, importanti li l-poplu jkun konxju li għaw il-best sellers, dik tkun mbagħad niċċa li tkun dammek. Sħabi semmew aspetti oħra, per eżempju, is-salib tal-fidda huwa wieħed mill-best sellers. L-istess ħaġa biex inkompli anke ma li qed jgħidu l-kollegi tiegħi. Importanti li jkunu nafu l-bestsellers għal dawk li jixtiequ jaqraw ma jafux minn fejn ħajibdew. Jiġifieri li inti tgħid la dawn kienu bestsellers bil-forsi intorbu, wieħed minnhom ħajortok. Jekk inti għadek qatt ma qarajt ktieb, mur fuq il-lista ta' bestsellers. U bda minn hemmhekk. Chris, forsi tixtieq iżid xi ħaġa? Ġaqalu, ġirat li qalu sħabi, Salfu Joseph, speċjalment anke għal Joseph li hija gwida l-bestsellers għal min jien stess, jekk qiegħed f'ħanut tal-kodba u forsi suq li ma tantx naf, linja ma tantx naf, inħares lej jew l-bestsellers jew minn rebaħ premijiet għax għandek linja gwida tista' tgħinek. Grazzi ħafna Salf Sammu, Joseph Mizzi u Chris Gruppetta. Eżis semmija, grazzi l-lum tkellimna dwar il-kodba bestsellers u dwar il-kunċett ta' ktib bestsellers f'Malta. Minnaħa tiegħi għalissa nsellimkom, nixtieq ngħidilkom morru fuq il-websites tal-pubblikaturi Maltin, hemm ħafna kodba x'taqraw, hemm ħafna kodba li tistgħu tagħtu rigali, ejja nissapportjaw il-pubblikaturi tagħna u niltaqa' magħkom il-ħadd li ġej. Il-lejla tajba.